Lill-Professur Albert Fenek irriżenja mill-Parlament minħabba l-inkwiet li ma jistax imur sikwit għas-seduti għax se jibda jsifer 4 ijiem fix-xahar hija raġuni li ftit li xejn tista' titwemmen. Ikkonfermaw dan imkejjen fil-Partit Nazzjonalista li ma' One News qalu li lill-Professur Fenek għajla kontra raħ jattendi l-Parlament. Fil-fatt, analiżi li jagħmel One News ta' kemm attenda seduti parlamentari Albert Fenek turi li l-professur ma attendix 60% tas-seduti parlamentari u għalhekk għajla tista' tkun kredibbli r-raġuni li riżenja hija konsegwenza tas-safar. Safar li mhux bil-fors jaħbad mal-ġranet tas-seduti parlamentari. L-analiżi turi kif iktar ma beda jgħaddi żmien mit-tmexxija ta' Busuttil u iktar ma' doża negattiva u distruttiva bdew jiżdiedu fil-Parlament, iktar donnu beda jonqos l-interess ta' Fenek. Fl-2013, Fenek attenda 63 seduta minn 105, fil-waqt li fl-2014 attenda biss 45 minn 119. Is-sena l-oħra attenda biss 28% tas-seduti bi 33 laqa minn 117, fil-waqt li minn 28 seduta din is-sena attenda biss 7. Is-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalu li din hija prova ċara ta' kif hekk ma tinżel xejn l-iskuża ta' Fenek fl-ittra ta' riżenja. Kien spjegat kif kulħadd jaf li hemm konflitt serju fl-idejat ta' bejn Fenek u l-kap tal-partit, Simon Busuttil, tant li Fenek għażel li jmexxi t-taqsima tal-kardjoloġija tal-Isptar il-ġdid, imexxi minn Vitalis Healthcare Group, proġett li tant jikkritika huwa kontrih Simon Busuttil. Dan huwa l-konsorzju li se jmexxi l-investiment ta' sħubija bejn il-Gvern u l-Privat fil-qasam tas-saħħa li se jibdel fi sptarijiet moderni u bl-aqwa faċilitajiet lil San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex.